Nuqqas ta' riżorsi fil-Ministeru tal-Edukazzjoni qed iċaħħad lil tfal bi bżonnijiet speċjali milli jattendu Club 316 u skola sajf matul il-vaganzi tas-sajf. Dan minbarra li s-sitwazzjoni qed tħalli lil ġenituri ta' dawn it-tfal inkwetati għal fatt li m'għandhom lil ħadd min jieħu ħsieb l-tfal waqt li huma jkunu qegħdin ix-xogħol. Bidejhom marbuta u qed jikkonsidraw li jieqfu mix-xogħol. F'dawn l-aħħar ġranet Net News ġie kkuntattjat minn numru ta' ġenituri ta' tfal bi bżonnijiet speċjali li qed isibu din id-diskriminazzjoni ma' wiċċhom u sabu l-bibien magħluqa mill-awtoritajiet u nies b'karigi għolja fil-gvern. Sabiex nipproteġu l-interessi ta' tfal mhux se niżvelaw l-identità tal-ġenituri li jagħmlu kuntatt ma' Net News. Ġenituri li tkellmu magħna spjegawlna kif wara li japplikaw biex it-tfal tagħhom li jbatu minn kundizzjonijiet speċjali u li jirrikjedu s-servizzi ta' LSA sabiex jattendu għall-attivitajiet edukattivi provduti mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi matul il-vaganzi tas-sajf huma marċivew l-ebda forma ta' rispons. Għalhekk, orkithom għajnejhom hekk kif raw li bdew il-vaganzi tas-sajf u ma sar l-ebda kuntatt magħhom biex it-tfal tagħhom jattendu għal dawn is-sessjonijiet. Iżda meta marru l-iskola biex jifhmu għalfejn ma rċivewx risposta, il-koordinatur responsabbli f'dik l-iskola qal lill-ġenituri sabiex ma jeħdux it-tfal tagħhom hekk kif sissa it-tfal li għandhom bżonn LSA għadhom ma ġewx approvati. Urtati, il-ġenituri pruvaw jagħmlu kuntatt dirett mal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo, b'dan tal-aħħar jammetti magħhom li m'għandux biżżejjed riżorsi biex ineħħi din id-diskriminazzjoni u jkun jista' jipprovdi s-servizz ta' skola matul il-vaganzi tas-sajf lil tfal bi bżonnijiet speċjali. Kien hemm ġenituri li saħansitra wkoll irrikorrew għas-servizzi tal-Customer Care tal-Partit Laburista. Iżda hemm ukoll sabu l-bibien magħluqa bir-risposta għal dawn il-ġenituri inkwetati dwar il-futur tal-familja tagħhom miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista tkun sempliċiment il-ġurnata tajba u mingħajr ebda soluzzjoni.